Fl-aħħar sentejn u nofs, il-Gvern investa 14 miljun euro fi proġetti infrastrutturali f'Għawdex, flus li bihom saru 6 kilometri ta' toroq fil-waqt li l-ħsiebu li jsiru 10 kilometri oħra. Il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo qal li dan ifisser li l-Gvern preżenti qed iwettaq id-doppju ta' dak li sar kull sena minn amministrazzjoni preċedenti. F'laqgħa oħra ta' Gvern li jisma', il-Ministru Refalo spjega kif dawn l-aħħar sentejn il-Gvern investa 1,500,000 euro f'kampanji li jattiraw turisti interni u internazzjonali, ħaġa li waslet biex is-sena li għaddiet Għawdex ram 1,000,000 turist. Aħbarijiet pożittivi wkoll fil-qasam tal-impjiegi fejn fl-aħħar sentejn inħolqu 700 xogħol full-time, numru li se jiżdied bil-ftuħ tal-kumpanija Arrestu f'Awwissu u l-iskola Medical Barts. Dan tal-aħħar huwa proġett li se jħalli 9 miljun euro kull sena fl-ekonomija Awċija. Inizjattiva li żgur ħatħalli dak it-tip ta' frott hija l-Iskola Medika Awċija. Hija xi ħaġa li nafu li fuq perjodu ta' 5 snin se jkollna madwar 300 student hawnhekk ġed il-Gżira u allura dawn ħajtolbu magħhom servizzi, ħajtolbu magħhom ħafna affarijiet oħrajn li jkunu jistgħu ikabru iżjed il-job possibilities f'Għawdex. F'din il-laqa ma naqsux l-interventi mill-pubbliku minn kull sfera tas-soċjetà. Intervent partikolari kien ta' Charles Muscat, self-employed, li staqsa dwar il-pjanijiet tal-Gvern għall-SMEs f'Għawdex. Għawdex hawn problema kbira ta' spazju minn fejn jistgħu jaħdmu l-industri żgħar. Issa dawn jispiċċaw il-biċċa kbira jaħdmu minn ġod djarhom stess u f'postijiet oħra residenzjali. X'qed jagħmel il-Ministeru biex jitaffi din il-problema? Il-Ministru qal li flimkien mal-Malta Enterprise qed ikunu identifikati postijiet biex il-ħidma tkun iffaċilitata. Intervjenaw ukoll xi studenti li fil-waqt li saħħu li għatfadal xi jsir esprimaw gratitudni għal miżuri li qed jgħinu l-istudenti Għawċin isegwu l-istudji tagħhom. Dan l-aħħar dawn l-aħħar sentejn u nofs rajna attenzjoni individwali li dejjem tiżdied lejn l-istudenti Għawċin. L-istudenti Għawċin li bl-eluf tagħhom eluf oħrajn bħali ikollhom jivvjaġġaw ta' spiss, ikollhom jgħaddu mir-realtà li jgħixu ġewwa Malta sabiex ikomplu fl-istudji tagħhom.